L-Università ta' Malta qed tilqa l-applikazzjonijiet minn studenti prospettivi għas-sena akademika l-ġdida. L-uffiċjal Mario Cassar mill-Università ta' Malta qal li kull sena japplikaw medji ta' 5,000 student, kwart minnhom huma studenti internazzjonali. Għalli l-Università toffri madwar 400 kors f'livell ta' degree, madwar 500 kors f'livell ta' masters. Is-suġġetti s-setturi huma varji, ibbażati fuq tagħlim fiżiku online u riċerka. L-lum nejdu li nimxu bl-streams, għandek il-business, għandek il-health, għandek il-social sciences, għandek il-science and technology u għandek il-humanities. Li taħdawk il-5 streams jaqgħu dan l-400 undergrad course u l-500 postgrad course. Kull sena b'wieħed u ieħor li nista' ngħidlek kemm jispiċċaw jiġu studenti hawnhekk, għax inti ovvjament il-proċess huwa twil. Tapplika, ikollok studenti li wkoll japplikaw provisional għax ikun għadhom m'għaddewx mill-eżamijiet kollha. So aħna nispiċċaw b'wieħed u ieħor b'5,000 bejn 5,000 u 5,500 studenti kull sena. Għal dawk l-istudenti li kisbu l-kwalifiki u iridu jażlu li ma' korsi jsegwu, l-Università toffri wkoll diversi servizzi permezz tal-pjattaformi tal-midja soċjali, anki servizzi ta' counseling bil-Student Advisory Services. Dawn is-servizzi qal jingħataw fuq bażi individwali permezz ta' appuntament ma' nies imħarġa biex jigwidaw ma' bażi ta' direzzjoni fejn jixtiequ jaslu bl-istudji. Propju jistgħu jgħinuk iżjed taraf x'karriera tixtieq. Jeb għax inti kultant aħna nitkellmu fuq korsijiet, imma wieħed irid jitkellem ukoll id-destinazzjoni tal-kors, fejn il-kors ħajwaslek. Is-Sur Cassar qal li l-istudenti jistgħu japplikaw b'mezzi elettroniċi sa 22 ta' Lulju sa 2 ta' nofsinhar.